Il-Gvern Olandiż aċċetta li jieħu uħud mill-immigranti li ilhom għal dawn l-aħħar bejn sema u ilma fuq il-bastimenti Sea-Watch u Sea-Eye bil-kundizzjoni li pajjiżi oħra Ewropej jagħmlu bħalu. Mal-Gvern Olandiż ingħaqad ukoll dak tal-Ġermanja li però għamel l-istess kundizzjoni. Mhux esklus li Malta wkoll tieħu uħud minn dawn l-immigranti. F'dawn il-jiem kien hemm pressjoni qawwija minn għaqdiet mhux governattivi biex l-istati Ewropej jiftħu l-bibien tagħhom għal dawn l-immigranti li ilhom għal sħaħ bejn sema u ilma. Intant il-bastiment Sea-Watch u l-bastiment Sea-Eye l-4 filgħaxija ingħataw il-permess li jidħlu fl-ibħra territorjali Maltin minħabba l-qilla tal-baħar kif ukoll peress li l-ikel u l-ilma fuq dawn il-bastimenti qegħdin jispiċċaw. Fuq Twitter membri tal-ekwipaġġ fuq il-bastiment Sea-Watch qalu li dan xorta mhux qed itaffi mid-tbattijiet li għaddejjin minnhom dawn l-immigranti li jinkludu fost l-oħrajn ammont ta' nisa u tfal. B'kollox hemm 49 immigrant li qed jistennew li jiddaħħlu f'xi port Ewropew. Dawn l-immigranti ġew salvati 15 ilu u qattaw il-festi tal-ewwel tas-sena f'nofs il-maltemp li qed jaħkem il-Baħar Mediterran. Fuq is-Sea-Watch biss hemm 32 immigrant li jinkludu 3 tfal, 3 adolescenti u 4 nisa minn Niġerja, il-Libja u l-Kosta tal-Livorju. L-Italja ilha minn Ġunju li għalqet il-portijiet tagħha l-immigranti wara deċiżjoni xprunata mill-Viċi Prim Ministru Matteo Salvini.